L-ex-chairman tal-Enemalta Alex Trenter tressaq il-qorti akkużat b'miżappropriazzjoni ta' fondi pubbliċi. Trenter li għamel diversi snin chairman tal-Enemalta wieġeb li mhux ħati tal-akkużi miġġuba kontra tiegħu. L-Ispettur Jonathan Ferris li qed imexxi l-prosekuzzjoni spjega kif kien hemm spejjeż fuq safar li ma kienx hemm irċevuti għalihom. Fosthom issemma l-każ ta' safra f'Miami fl-Istati Uniti fejn l-ispejjeż telgħu għal iktar minn €1,000 u li għalihom ma kienx hemm irċevuti kif jitolbu r-regolamenti. Trenter kien mistoqsi wkoll dwar il-ġbit ta' flus mill-credit card tal-Enemalta f'Londra u Brussell meta ma kien hemm l-ebda safra uffiċjali minn uffiċjali tal-Enemalta. Għaż-żewġ referenzi Trenter wieġeb li ma jiftakarx għalkemm qal li mhux l-ewwel darba li kien isiefer fuq safra privata u daħħal xi laqat tal-Enemalta. L-Ispettur Ferris irrefera wkoll għal żjara oħra fl-Ingilterra li għaliha telet l-assistenta tiegħu Marija Bronja Merċieqa meta din ma kinitx tagħmel parti mill-lista ta' uffiċjali tal-Enemalta li kellhom jitilgħu. Għal dan Trenter wieġeb li s-segretarja xtaqet mur Londra għax qatt ma kienet marret u li hemm meta kienet fuq lif attendit għal laqgħa waħda. Ta' dan Trenter ħalsila akkomodazzjoni ta' 600 lira sterlina minn fondi tal-Enemalta. Fix-xhieda ta' Ferris issemma wkoll laptop li xtara Trenter għall-użu tiegħu bħala chairman li kellu valur ta' iktar minn 1000 lira Maltin. Meta spiċċa minn din il-kariga, il-laptop baqa' għandu sakemm eventwalment ittieħed lura wara ċertu żmien. Mill-istess credit card xtara wkoll mobile. L-avukat Joe Giglio li qed jiddefendi lil Trenter qal li skont l-att tal-Enemalta, iċ-chairman seta' juża sa' €2 miljun mingħajr ma jitlob awtorizzazzjoni.